Il-konservazzjoni tal-ilma l-gvern ġdid ser tkun qiegħda tingħata priorità kbira sabiex din ir-riżorsa tant importanti tiġi salvagwardjata l-ġenerazzjonijiet futuri. Għal dan il-Ministru għall-Enerġija u l-Konservazzjoni tal-Ilma Konrad Mizzi waqt żjara li kienet jagħmel fl-impjant ta' reverse osmosis f'Pembroke. Din iż-żjara f'dan l-impjant li huwa wieħed mit-tliet impjanti ta' distillazzjoni tal-ilma f'pajjiżna immarkat ukoll il-Jum Internazzjonali tal-Ilma. Jum fejn matulu tiġi enfasizzata l-importanza tal-preservazzjoni tal-ilma, riżors naturali li huwa wieħed ta' importanza vitali għall-eżistenza tal-bniedem. Fil-waqt li Konrad Mizzi qal li pajjiżna għamel avvanz f'dak li għandu x'jaqsam mad-distillazzjoni tal-ilma f'pajjiżna, huwa sostna li xorta waħda bżonn li nkomplu ninvestu f'teknoloġija aktar moderna sabiex dan il-proċess ikompli jiġi mtejjeb. Il-Ministru Mizzi sostna wkoll li l-pjan strateġiku dwar is-settur tal-ilma ser jiġi trasferit mill-Malta Resources Authority għall-Ministeru li tiegħu huwa responsabbli sabiex b'hekk ikun hemm sinerġija aktar b'saħħitha fuq dan is-settur. Huwa qal ukoll li n-numru ta' ġibjuni madwar pajjiżna ser jiġu rehabilitati wkoll sabiex b'hekk aktar ilma jkun jista' jiġi preservat. Mizzi qal ukoll il-familji Maltin, hekk kif imwiegħda fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista, ser jingħataw ukoll water saving kit sabiex ikkompli tikber l-edukazzjoni dwar l-importanza ta' dan ir-riżors naturali. Sa dar it-tant skont informazzjoni pubblikata mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, ħareġ biċ-ċar li f'pajjiżna irid isir ħafna xogħol sabiex nippreservaw aħjar l-ilma ħelu hekk kif dan jiddependi b'mod totali mill-ammont ta' xita nitagħmel f'pajjiżna matul ix-xhur xitwin. Bħalissa d-dependenza tagħna fuq l-ilma ta' taħt l-art tlaħqa 42.3% tal-ammont tal-ilma li nikkunsmaw, ammont li żied bi kważi 10% mill-2009. Sa dan it-tant il-Malta Water Association sostniet li hemm bżonn li jinstabu mezzi sabiex inaqsu d-dependenza ta' pajjiżna minn fuq l-ilma ta' taħt l-art. Riżorsa li fi kliem din l-assoċjazzjoni non-governattiva trid tiġi mħarsa.